Bidukwit fern bejn iż-żewġtimijiet ta' Saint Andrews u dak ta' Hibernian li l-ewwel taqsima offri tliet azzjonijiet biss. Li mazzjonijiet raw li t-tim ta' Saint Andrews imorru momentanjament fil-vantaġġ. It-tieni taqsima rat li Hibernians totalment differenti tant li rinexxielhom idawru r-riżultat. L-ewwel azzjoni ta' 37 minuta l-opma ta' free kick għal Saint Andrews inkarrega minnu Joseph Farrugia li mbarra kaxxarax xut tiegħu jaħbad mal-minduda. U ma 32 minuta sfortunatament Hibernians jitilfu il-Jurgen de Gabriele e kif kellu jimbidel wara li sofra injury. U mal 45 minuta Saint Andrews morru fil-vantaġġ meta corner li nkariga minnu Joseph Farrugia ballun fuq ras Adrian Borci mill-viċin tefa fix-xibka. Bim l-ewwel taqsima Saint Andrews wieħed Hibernians xejn. Mal 50 minuta tasal l-ewwel azzjoni ta' Hibernians meta xut minn barra kaxxa ta' Sahanek bil-ballun jgħaddi ftitoli. 52 minuta għal darba oħra azzjoni ta' Hibernians meta azzjoni personali ta' Marcolino li baqa' javvanza tefa lejn in-nofs biss il-difensur ta' Saint Andrews Blackgrove jantiċipa li kulħadd bil-ballun jispiċċa corner. 76 minuta Hibs jiksbu l-gowl ta' Drome ta' free kick minn barra kaxxa li nkariga minnu Sahanek bil-ballun jispiċċa fir-rokna ta' xibka. U ma 88 minuta Hibs jiksbu l-gowl ta' rebħa meta cross ta' Marcelo Diaz lejn Jaglek li mill-viċin tefa il-ballun fix-xibka. Wara Kalleja Cremona. Riżultat finali Saint Andrews wieħed ben is-snejn player tal-logħba Joseph Farrugia ikkontrolla din il-partita referi Mario Apap.